Romina Mamo, Song Addictive. أنا لو ذا شيء ميني رومينا. Jiena Romina Mamo għandi 30 sena u palissa da f'relazzjoni. Dis-sena għaddejt minn ħafna affarijiet, speċjalment affarijiet relatati mas-saħħa u vera sirt nemmen li what doesn't kill you makes you stronger, ġifieri. What doesn't kill you makes you stronger. Bkejt ħafna meta kien ħallina il-kuġin tiegħi ta' 3 snin u nofs. Romina, lil min ta' mira bħala personalità? Ma' Alessandro Del Piero. Huwa player li ħanejtek, meta kont żgħira speċjalment kien jilab mat-tim favorit tiegħi ma' l-Juventus. Huwa player li vera jogħġobni, gustus ukoll. Ma min teħel ġolif? Ma neħxis. Għax liktar darba liktħakt fomri kien meta darba kont mort inkanta festival f'ċipru u kien hemm neħxis ukoll magħna. Xi qbad fil-quċċija? Ifhem, skont bejn jgħidulha ngħidu għax jibba niftakarx. Qbad bajda, sabbatta fl-art, qajta fl-art, infatti jobbi kellha tispiċċat waqt itnaddab. Bħala karriera kelli ħafna esperjenzi kemm lokalment kemm barra minn pajjiżna. Lokalment ħadsem 3 darbiet issa fis-semifinali u finali tal-Malta Eurovision. You make me reach the sky, touch the moon, catch a falling star. You make me. Romina, din is-sena kellek bżonna, għax vera. Illum kellek bżonna. Għalix. Għaddejt minn sena daqxejn problemi naf kelli slip disk għattak. Mela kellek slip disk. Għaddejt is-sena vera tajjeb slip disk. Mbagħad kelli għaw kelli bżonna minn operazzjoni ta' tajrojt li kienet qata kbira lija ħabba li r-riskju ovvjament li titlef il-vuċi. Mbagħad kellek l-appendix. Mbagħad tani għattak tal-appendix. Dawk kienu l-ikbar tliet ngħidu hekk. Illum allura. Aħbar tajba fl-aħħar. Aħbar tajba ħafna. Signori, krimu mużika, għala xieli diħu, patenzja. Ma naffiġom xina. Ilva u Linda Pearson. Il-song jisima Addictive Romina. Għanna ritratt għalik, għanna minnant il-Photo City voucher kazan en mamo u għandek ukoll juicer. Grazzi. Minnant Crosscraft. Grazzi, unawgurawlek bil-qalb għal aktar aħbarijiet.